Insellmilkom, illum it-tnejn 25 ta' Mejju, it-tnejn tas-seba' ġimgħa tal-Għid. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Hekk kif ilbieraħ il-Knisja Universali tat bidu għal sena speċjali tal-anniversarju tal-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si, nitolbu sabiex wara li tgħaddi din il-pandemija inħarsu dejjem aktar id-dar komuni tagħna li hija d-dinja u nagħtu aktar każ il-ħtiġijiet ta' ħutna l-aktar dgħajfa. Nitolbu lil Alla għalhekk jagħtina l-kuraġġ inħaddnu t-tibdil li jfittex il-ġid komuni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Uti narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-Qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena, mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu, ħalli tgħinna nħarsu r-rida tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'mamudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-mamudija ta' Ġwanni, weġbuh huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammet bil-mamudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem bi qlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh. Bħalma d-duħħan mar-riħ jixteret, bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar, hekk jinqerdu l-ħżiena quddiem Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ, għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Alleluja, alleluja, alleluja. Missier l-iltima u difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu, ara issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbija minn tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandek bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt minn Alla. Weġibhom Ġesu, temnu issa? Ara qatt tiġi sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ qedtomkom ħalli bija ikolkom is-sliem. Fid-dinja tbatu jkollkom, iżda mlu l-qalb, jiena rbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Jiena irbaħt id-dinja. Dan il-kliem smajna lil Ġesu jgħidu fl-Evanġelju llum huwa kliem li qal fl-aħħar ċena. U jidher isu kliem mhux taħsek f'postu meta tiftakar illi qed jgħidu ftit mumenti qabel il-passjoni u l-mewt tiegħu, meta kien imsallab fuq is-salib blar forma ta' mewt. X'rebħa dik? Meta tħares lejn is-salib in-nies li kien hemm u jħarsu leh qalu din hija l-ikbar telfa. Mhux rebħa, dana l-akbar falliment. Xi fisser jien rbaħt id-dinja? Jien naħseb li din kienet f'moħħ id-dixxipli meta qed jisimgħu jgħid dan. Immija wkoll kultant f'moħħna u f'qalbna. Mistoqsija li kultant nistaqsu aħna x'jiġifieri Ġesu rebaħ id-dinja. Minn żmien u law għadna nara nifhmu x'qed jgħid Ġesu meta ma nifirdux din il-kelma minn dak li jgħid eżatt qabel. Meta lid-dixxipli jgħidilhom fid-dinja tbatu jkollkom iżda mlu l-qalb. Jiena rbaħt id-dinja. Ir-rebħa ta' Ġesu mhijiex rebħa għax rebaħ lil poplu warajh. Kien hemm ġranet ċirkustanzi fil-ħajja ta' Ġesu meta n-nies imxew warajh u kellu l-folol, anki meta daħal Ġerusalemm folla kbira ta' nies miegħu. Imma mbagħad spiċċa waħdu bi ftit nies. Anzi, in-nies il-folla qalet salbu. Mhix ir-rebħa għax rebaħ lin-nies. Mhix ir-rebħa xi perswada lill-awtoritajiet. Għax l-awtoritajiet ta' dak iż-żmien kontrih kienu u kontrih baqgħu. Mhix ir-rebħa għax kellu xi ħakma fuq postijiet jew xi saltna tiegħu u stess qal is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. U mhix rebħa il għaliex minn żmienu law ħafna nies u kulħadd isegwi t-tagħlim tiegħu. Altru li mhux hekk. Għalhekk x'rebħa hi din? Hija r-rebħa li Ġesu ġabilna permezz tal-ħajja tiegħu ma speċjalment permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Hemmhekk hija r-rebħa tal-ħajja u tal-imħabba. U dik hi r-rebħa li ġab Ġesu. U għalina li nimxu warajh dik ir-rebħa li ġabilna jekk aħna nimxu tassew fuq il-passi tiegħu bħala dixxipli tiegħu. Hija r-rebħa tal-ħajja u r-rebħa tal-imħabba li tfisser meta aħna
nażlu fil-ħajja li nimxu fit-triq tal-imħabba, tal-paċi, tal-ġustizzja, tal-rispett lejn il-ħolqien li ħalaq Alla, tal-ħarsien anki tad-dinjità u tal-ħajja ta' kull bniedem. Meta nażlu dan, qegħdin fit-triq rebbieħa. Qed nażlu it-triq tas-sew li tfisser rebħa. U l-kontra wkoll. Tot meta aħna nażlu il-mibeda, il-vendikazzjoni, l-ingann, l-inġustizzji, it-kasbir tal-ħajja tad-dinjità tal-bniedem, il-qerda tal-ambjent. Meta nagħmlu dawn l-għażliet qegħdin fit-triq telliefa u nġorru magħna lit-telliefa. Ir-rebħa ta' Ġesu hija r-rebħa tal-ħajja u tal-imħabba u hija r-rebħa li tfakkarna illi aħna irridu kultant imbagħtu biex nażlu din it-triq. Għalhekk Ġesu jgħidilhom fid-dinja tbagħtu jkollkom iżda għamlu l-qalb. Jien irbaħt id-dinja. Ġifieri qed jgħidilhom Ġesu lid-dixxipli jgħid lilna kultant trid tbagħti biex timxi f'din it-triq rebbieħa. Ir-rebħa ma tfissirx ma tbatix, m'hemmx tbatija. Ir-rebħa tfisser però li tbagħti u hemmhekk inti fit-triq rebbieħa. Inti tassew għandek dak li qal Ġesu qed tirbaħ. Nitolbu l-mulej din il-grazzja llum fil-quddiesa biex aħna nimxu warah, jagħtina l-grazzja li nimxu fuq it-tagħlim tiegħu wkoll u li wedna r-rebħa fil-ħajja ta' dejjem, imma li wedna wkoll li minn issa stess jekk nimxu warah inkunu tassew fit-triq rebbieħa. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall Papa Franġisku biex tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ fil-qadi tal-missjoni li fdajtlu fideh. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-morda kollha fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin joffrulhom is-servizz biex inti tagħtihom l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal tant volontarji li qegħdin jgħinu fit-tqassim tal-ikel familji fil-bżonn u f'ħafna oqsma oħra ta' volontarjat biex inti tkun magħhom tgħinhom ħajkomplu jaqdu b'ħafna dedikazzjoni u ġenerożità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna inħarsu il-ħolqien din id-dar komuni tagħna kif tixtieq minna inti li fdajtilna fidejna il-ħolqien biex nieħdu ħsiebu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li huma waħedhom biex qatt ma jħossuhom abbandonati ma jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, għal ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu mulej biex ma jdumx ma jasal iż-żmien li aħna niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex nisimgħu l-kelma tiegħek, niċċelebraw l-Ewkaristija u naqsmu l-imħabba tiegħek għal kull wieħed u waħda minnha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ftakar mulej f'dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem il-qaħħom fi ħdanek u għad il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek
bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla l-dejjem. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jil-qalmulejn dejk sagrifiċċju għat-tifju glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju bla teba li sejrin nofrulek isaffina meħtijietna qawwina bil-grazzja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesus Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub fost il-għaġeb tal-anġli tela fil-ola tas-smawiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, li mħallef tad-dinja l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiet biċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-għawiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati bħal ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana inta salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejk. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, għaddej tiegħek minn ma jistħoqli mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, dirit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santitatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nuqbiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lejn ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Isem ta' Kristu ħaresni ħadha dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaqq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-imoddi tiegħu timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Jroddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna smat-talb tagħna jina waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat-talb tagħna, dak li twieled għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet ħarisna min-nar tal-infern u ġġenna l-erwieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twiet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera l-beħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazia mimlija mudejmijak, perché inti fost in-nisa birek frott ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mudejmijak, perché inti fost in-nisa birek frott ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mudejmijak, perché inti fost in-nisa birek frott ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima Orina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twiet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-mnuħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima Orina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twiet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-mnuħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mudejmijak perché inti fost in-nisa birek frotta ġufti Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnatu li tefa. Lilek nitnidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan għat-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmijak perk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt talbtana. Kristu il-qatt talbtana. Missier eternalla. Enna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. u Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġin Qadsa Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistaqru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina blajda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Ġusepp Parus f'kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Hekk naslu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u t-talba ta' Rużarju illi ser jiġu mtennija l-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk li ma setawx ikunu magħna filgħodu. Nistedinkom issegwu il-vlog tal-Arċisqof Charles Scicluna bit-titlu 5 snin minn Laudato Si fl-anniversarju tal-enċiklika tal-Papa Franġisku. Dan il-vlog isibuh fuq il-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta u kol fuq il-website knisja.mt fis-sezzjoni Vlogs tal-Arċisqof. Infakkarkom li fuq l-istess website tistgħu issibu wkoll id-direttivi tal-isfijiet dwar il-Quddisa tal-funeral li ġew ippubblikati nhar il-ġimgħa. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.